Permezz ta' spettaklu mill-isbaħ, il-Belt Valletta laqat is-sena 2017 bid-bissima. Kienu mal-75,000 dawk li ħonqu t-toroq tal-Belt. Serata mill-aktar vivaċi u parteċipattivi fi Pjazza San Ġorġ, serata li minkejja l-kesħa ma qatax qalb in-nies. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena, organizzati mill-Fondazzjoni Valletta 2018, fissru sigħat sħaħ ta' spettaklu minn numru ta' artisti lokali u internazzjonali. Spettaklu ta' mużika, dawl, projezzjonijiet u nar tal-ajru li involva sew lil dawk preżenti li ħadu sehem bil-kant tagħhom, kpipel ikkuluriti u jixelu u tixjir ta' bżiża'. Attività li kienet suċċess anke frott is-sinerġija bejn diversi entitajiet kemm governattivi fis-settur tal-kultura u t-turiżmu kif ukoll is-settur privat. Fil-fatt fi stqarrija, il-Ministeru għall-Kultura b'sodisfazzjoni nnota dan is-suċċess li jagħti toma żgħira tal-ħidma kbira li qed issir mill-Fondazzjoni Valletta 2018 kif 12-il xahar ieħor il-Belt Valletta tieħu t-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura.